Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Alpro Barista, great for coffee, good for you. Ragusa Express. Muscat's Motors. For the love of food, Golden Drop. Solpadeine. OK Home. Bring life to your home. Transform your space with B&M. Immaġinaw post fejn it-tempji antiki twaqfu bejn is-siġar taż-żebbuġ. Immaġinaw ukoll li jirnexxelek issib irdum abjad sabiħ nieżel f'baħar ikħal. U apparti minn hekk kull mixja mill-iktar sempliċi tieħdok lura fl-istorja. Illum sejrin inżuru post mimli xemx Siċiljana, stejjer antiki, però fuq kollox wirt mill-isbaħ. Illum ħammorru Agrigento. Saqallija mimlija sorpriżi. U hekk kif nitlaq minn Marina di Ragusa u naqbad insuq lejn in-naħa t'isfel tal-punent, kollox jibda jsir aktar antik. Qegħdin insuq lejn waħda mid-destinazzjonijiet l-aktar ikoniċi tal-Gżira Siċiljana, belt mibnija fuq għoljiet quddiem il-baħar, fejn iż-żmien ħalla l-aqwa stejjer tiegħu bħalli kieku kienu tifkiriet minn ħanut tas-souvenirs. Agrigento, li darba kienet magħrufa bħal Agragas, twaqfet mill-Griegi aktar minn 2500 sena ilu. Illum tinsab fuq il-kosta t'isfel ta' Sqallija, imdawra biż-żebbuġ, irdumijiet u leġendi mnaqxa fil-blat. Kemm jekk indilettant tal-istorja, qed tfittex il-veduti jew sempliċement tixtieq granita tajba b'veduta, din il-kantuniera tal-Gżira toffrilek kollox. U iktar ma tersaq qrib, aktar tħoss li xi ħaġa epika qed tistennik. Illum qiegħed Agrigento, iż-żmien jidwi fuq din il-belt u l-istorja tirrifletti fuq kull kantuniera. Trid tempji storiċi hawnhekk issibhom, veduti epiċi hawnhekk issibhom ukoll. Hawnhekk issib ukoll irdum abjad mill-isbaħ, itik illużjoni li huwa xkuma u taħtu baħar ikħal mill-isbaħ. Mela ejjew miegħi ħalli nesploraw parir wieħed ilbsu żarbun komdu. Valle dei Tempi mhux sempliċiment park arkeoloġiku. La darba tkun qiegħed hawnhekk tħossok kważi kważi li tiġi trasportat lura fl-era Griega. Il-Griegi waslu hawnhekk fis-sena 580 qabel Kristu. U tajb li ngħidu li l-Griegi ma kinux nies modesti, però kienu nies li jħobbu jimpressjonaw. La darba waslu hawnhekk ridu tempji kbar allat impressjonanti u arkitettura li ttik messaġġ aħna qegħdin hawnhekk. Illum, aktar minn 2500 sena wara, il-messaġġ għadu jinstema' u jinstema' tajjeb. Il-belt antika ta' Agragas, issa Agrigento, twaqfet mill-Griegi u saret waħda mill-iktar bliet b'saħħithom fil-Mediterran. L-orizzont tagħha ma kienx mimli torrijiet, imma tempji kolossali li jitilgħu mill-għoljiet. It-tempji mifruxin fuq triq ta' 2 kilometri, mimlija eliqi, nekropoli u l-ispirti tal-allat. It-tempju ta' Erkule, it-tempju ta' Zeus u t-tempju ta' Konkordja li għadu wieqaf permanenti u ħolm doriku li jelbu l-gwerer, terremoti u t-turisti. Kurzita, hawnhekk jissejjaħ il-witt tat-tempji, imma fil-verità mhuwiex witt. Huwa irdum. Wieħed drammatiku, antik ħafna, u matul it-triq santwarji dedikati lil Demetria u Kore, Hipogea imnaqxa fil-blat u saħansitra Villa Arte Nouveau. Għax Agrigento jemmen li ruħu mhix marbuta ma' perjodu wieħed. Dawn it-tempji imbnew fis-seklu 5 qabel Kristu. Is-siġar tal-madwar ħafna minnhom għadhom hawnhekk minn dak iż-żmien sal-lum. Inħares u nistaġeb u naħseb naqra fuq innifsi wkoll. Kif jien laqqas biss jirnexxel inżomm pjanta ħajja għal 5 ijiem.
Mhix xi ħaġa ta' kuljum li fin-natura ssib taraċ li jiġi kreat b'mod naturali mill-qawwa tar-riħ u l-baħar. Warajja Scala dei Turchi, kreata tul eluf ta' snin. La Scala dei Turchi tinsab 15 kilometru fil-punent ta' Agrigento. L-irdum abjad jieħu l-forma ta' taraċ naturali. L-isem ġie minħabba l-pirati Arab. Dawn kienu jaħarbu hawn waqt il-maltemp. Illum tista' tgawdi l-veduta mill-punt panoramiku fit-triq jew tinżel sal-bajja b'mixja ta' 10 minuti. U aħna llum hawnhekk għandna l-opportunità ingawdu dil-veduta impressjonanti u emnuni hawnhekk għal ritratt perfett, is-selfie perfett, m'għandikx bżonn filters. Sissa għexna momenti mill-isbaħ, trasportajna ruħna lura fi żmien, morna lura fi storja antika. Għajna bla kliem quddiem irdum abjad mill-isbaħ u baħar ikħal, però emnuni Agrigento fadallu ħafna x'joffrilna. U issa il-gran finale, immaġina qiegħed hawnhekk f'dan it-tempju majestus u jkollok ix-xorti li tgawdi inżul ix-xemx. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Tranquillità assoluta, aroma ta' zebbuċ, lews u ċitru fl-arja. Dan il-post faċli inqablu ma' spa naturali. Moħbija fil-qalba tal-wied tat-tempji, il-ġnien ta' Kolimbetra u teżor li ftit jafu bih. Ġenna mħadra li tħossok daqs li kieku tħalt l-Eden. Madwar 2500 sen ilu, it-Tiran Teron bena sistema komplessa ta' mini u ipoġew biex jipprovdi l-ilma għal-belt. Il-pixxina li ħolqu imħaffra madwar is-sena 480 qabel Kristu minn il-sira Kartaġiniżi saret post fejn l-onja ta' Akragas kienu jqattaw il-ħin u anki jiddevertu. Aktar il-qudiem fi żmien medjevali, iż-żona imbidlet fi ġnien fertili, grazzi għal dik l-istess sistema tal-ilma antika li għadha tintuża sal-lum. Mill-1999 l-hawn din iż-żona qed tinżamm b'imħabba kbira mill-Fundazzjoni Taljana għall-Ambjent u llum fiha aktar minn 300 speċi ta' pjanti mediterranji: ċitru, pistaċċi, rummin, ħarrub, tut, ġews u anke varjetajiet rari ta' lumi u larinċ. Post bħal dan jistiednek li tirtira mill-karriera u mix-xogħol tiegħek u tagħti ħajtek għall-bidja. Kull raħal u belt Siċiljana għandha r-ritmu tagħha u hawnhekk f'Agrigento via Atenea huwa iċ-ċentru vibranti. Hawnhekk issib taħlita ta' ħwienet, kafeteriji u nies tal-lokal jissoċjalizzaw. Jekk dawn huma l-elementi li tfittex meta tivvjaġġa għalik Agrigento jackpot. Via Atenea hija triq prinċipali ta' Agrigento. Imma mhux biss għax-xiri, hija l-post fejn jiltaqgħu n-nies tal-lokal, fejn it-turisti isibu l-imħabba fil-kannoli u fejn kull espresso jiżvolġi f'diskursata.
Ħaġa waħda hija ċerta, fi Sqallija ma jeżisti l-ebda kafè ta' malajr. La darba tordna espresso, tgħid kelma jew tnejn u ħafna drabi anki tlieta, tixrob il-kafè tiegħek bil-mod u mbagħad la darba tkun lest bil-mod il-mod tkompli l-ġurnata tiegħek. Grazie. Meta tidħol sewwa fil-belt ta' Agrigento, tissorprendi ruħek. Minn fija Atenea joħorġu toroq dojoq u modijiet imtellajn li wasluk għal palazzi eleganti tas-seklu 18 u 19 b'galleriji tal-ħadid u anke knejjes. Ma tistax titlef il-Katedral ta' San Gerlando, mibni fis-seklu 11, mimli teżori mhux mistennija. Fosthom sakrofagu Ruman, saqaf tal-injam miżbuħ bil-kuluri u iktar misterjuża tas-seklu 17, dik li tingħat dik li hija kitba mix-xitan innifsu, b'simboli li ħadd ma fehm. U hemm ukoll il-Knisja ta' Santa Maria dei Greki, mibnija fuq tempju Grek tas-seklu 5 qabel Kristu. F'Agrigento l-istorja qed tinħeba quddiem għajnejk, kultant taħt saqajk stess. Għal ftit kuluri lokali moderni, żur Scalinata degli Artisti, taraċ mimli murali, poeżiji u madum miżbuħ. Kreattività li tinstigalek burdata tajba. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Min barra knisja medjevali mill-isbaħ, però la darba tidħol ġewwa taħt saqajk belt Griega antika, saf fuq saf. Santa Maria dei Greki hija mibnija direttament fuq tempju Grik antik. Tista' tara l-kolonni oriġinali taħt l-art tal-ħġieġ, arkeoloġija spiritwali. Il-Knisja tinsab fl-aktar parti antika ta' Agrigento medjevali, Via di Santa Maria dei Greki. Imbniet fis-seklu 12, iżda l-pedamenti tagħha jinsabu fuq il-fdalijiet ta' tempju doriku tas-seklu 5 qabel Kristu, li forsi kien iddedikat lill-Atenea fl-Akropoli ta' Agragas. Iżżur din il-Knisja u tmur lura 2500 sena. Qabel tidħol tgħaddi minn bitħa żgħira. Imbagħad bib impressjonanti, Normanno Arbi, mis-seklu 13. Ġewwa, il-ħġieġ jiffiltra dawl fuq l-irkejjen imqaxra tal-ġebel antik. Dawn l-ispazji sagri jgħidulna l-istorja tal-ħafna ħajjiet ta' Agrigento. Il-ħajja Griega, Rumana, medjevali, kollha jgħixu flimkien f'post wieħed mill-isbaħ. Dik kienet il-mawra tagħna f'Agrigento belt li mhux biss irnexxielha tippreserva l-istorja b'mod mill-aqwa, però hija belt ħajja u mill-aktar vibranti. Waqt din il-mawra irnexxilna niskopru u naraw irdum abjad mill-isbaħ, rajna wkoll tempji storiċi preservati mill-aqwa. Rajna wkoll baħar ikħal, gawdejna espresso tajjeb, kif ukoll skoprejna affarijiet misterjużi f'dalijiet storiċi misterjużi taħt knisja. Però Agrigento għandha ħafna u ħafna iktar xtoffri u min jaf jekk ser ikollna l-opportunità li nerġgħu nesploraw Agrigento. Issa it-tmiem mill-aqwa tmiem perfett għal ġurnata mill-isbaħ li kellna. Atmosfera rilassanti u tranquilla hawnhekk f'Marina di Ragusa. Qabel ma nħallikom infakkarkom li grazzi għal Ragusa Express qegħdin intukom iċ-ċans li tiġu tgawdu Sqallija għandna kompetizzjoni waqt Knockabout Sicilia flimkien ma' Ragusa Express li qed tagħti ċ-ċans lil xi ħadd minnkom ta' kuljum jerbaħ biljett biex jiġi Sqallija. Xi trid tagħmel biex tipparteċipa? Idħol fil-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonici.tv, sib ir-ritratt tiegħi fi Sqallija flimkien ma' Ragusa Express u kummenta bil-lokalità fejn dak ir-ritratt ġie mittieħed. Jekk ir-risposta tiegħek tkun tajba, tkun fiċ-ċans li inti tkun ir-rebbieħ. Qed nistenna ir-risposti tagħkom. Aħna niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Sa dan it-tant nixtieqlkom is-saħħa. Ciao. Knockabout qiegħed jiġi mixjup lilkom grazzi għal
United Colors of Benetton. Alpro Barista, great for coffee, good for you. Ragusa Express. Muscat Motors. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Solpadeine. OK Home. Bring life to your home. Transform your space with B&M.